Fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista għaddejja l-maratona ġbir ta' fondi bit-tema Paġna ġdida għal pajjiżna. Għal-Partit Nazzjonalista din hija attività importanti għal ħidma tiegħu partikolarment fid-dawl tal-infiq meħtieġ biex iwassal aħjar il-messaġġ tiegħu fost in-nies. Il-maratona ġbir ta' fondi li għalija kien preżenti wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech bdiet fis-satejn ta' wara nofsinhar u qed issir ukoll fid-dell tal-avvenimenti li żviluppaw fl-aħħar jiem bl-arrest fost l-oħrajn tal-ex Chief of Staff Kastilja. Din hija wkoll l-ewwel waħda li qed tħares lejn l-elezzjoni ġenerali li mistennija fix-xhur li ġejjin. Nirringrazzjakom u nħeġġiġkom biex tagħtu jekk tistgħu xi ħaġa ħalli din is-somma tkompli tikber biex bekk il-Partit Nazzjonalista jkompli jsaħħaħ il-ħidma tiegħu għal ġid ta' pajjiżna. F'kumment fil-bidu tal-maratona, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammit Dimek saħaq li l-investiment fil-Partit Nazzjonalista huwa investiment f'paġna ġdida għal pajjiżna u faħħar is-servizz li qed jagħti b'mod kontinwu Net Television fejn fakkar li dan kollu jirrikjedi l-flus u għalhekk hemm bżonn aktar investiment biex insaħħu l-vuċi tagħna. Is-Segretarju Ġenerali appella lil pubbliku għall-investiment favur il-vuċi tal-verità, il-vuċi tal-poplu u li l-Partit Nazzjonalista ikun hemm għas-servizz tal-poplu Malti kollu. Fil-messaġġ tiegħu fil-bidu tal-maratona teżorier tal-Partit Nazzjonalista Mario Allul qal li l-maratoni huma l-influss tal-finanzi li għandu bżonn biex jitmexxa ta' kuljum il-partit u fakkar li l-iskema ta' ċedoli għadha miftuħa u min jixtieq jinvesti fil-partit b'dan il-mod jista' jitkellem mat-teżorier jew mas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Fl-ewwel parti ta' din il-maratona kienu intervistati l-President tal-Kunsill Ġenerali Censu Gallia u l-President tal-Amministrattiv Karl Mifsud Bonnici. Parteċipa wkoll is-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv Michael Piccinino.